Il-Partit Nazzjonalista preżentalment li kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika dwar sqarrijiet li għamlu l-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru Jonathan Attard brabta mal-inkjesta maġisterjali dwar il-mewt ta' żagħżugħ Jean Paul Sofia. Kif ġie spjegat fl-ittra firmata mill-kelliem tal-Partit Nazzjonalista Ġustizzja Carola Aquilina, l-informazzjoni li referew għalija Robert Abela u Jonathan Attard matul il-konferenza tal-aħbarijiet li saret nhar it-tnejn li għadda hija informazzjoni li fin-natura tagħha hija konfidenzjali u li tinsab għand l-Avukat Ġenerali. Fl-istess ittra ġie spjegat li permezz ta' dak li qalu Robert Abela u Jonathan Attard minn kliemhom jirriżulta li huma jew persuni karigati minnhom ikkomunikaw mal-Avukat Ġenerali jew kisbu minn għandha informazzjoni li ma kellhom l-ebda dritt li jirċievu dwar l-inkjesta maġisterjali li tinsab għaddejja brabta mal-mewt ta' Sofia. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-Berġa ta' Kastilja, Robert Abela u Jonathan Attard referew għall-estensjoni li allegatament intalbet mill-Maġistrat Marcen Farrugia dwar il-każ ta' dan iż-żagħżugħ. Għalkemm dwar dan hemm dubji kbar. Il-Partit Nazzjonalista insista li l-kuntatt mal-Avukat Ġenerali sar bi ksur ta' dmirijiet statutorji u etiċi u hija mġiba li tmur kontra l-liġi u tikkostitwixxi abbuż ta' poter. Kif fl-ebda mument wieħed qatt ma kellu jkun jaf dwar dak li qed tagħmel Maġistrat Farrugia qabel inkjesta maġisterjali tiġi fit-tmiema. Għaldaqstant il-Partit Nazzjonalista qiegħed jesiġi li l-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika minnu fih jinvestiga l-imġiba ta' Robert Abela u Jonathan Attard.